Jacob Kakija għamel snin twal jissielet ma' tbatijiet tal-ħajja minħabba li għadda minn att operazzjonijiet li sarulu f'rasu kawżat infezzjoni fil-moħħ. Iżda bid-determinazzjoni tiegħu u tal-ġenituri illum qed jgħix il-ħolma ta' ħajtu. Għal-kontrarju toħrajn, Jacob ma qadx jitħassar lilu nnifsu iżda mitton u għax-xogħol u fetaħ kafetterija fuq il-għajn biex jgħin nies bħalu li wkoll jinsabu għaddejjin minn żmien jebes f'ħajjithom. Biex ma jiddependix mill-karta tan-nies, Jacob ġietu l-idea li jiftaħ ħanut li jitmexxa minnu stess. U parti mill-qlieħ imur għal-għaqda li nieda hu stess bl-isem ta' Survivors Malta. Kull min jiġi bħala klient tagħna hawnhekk ir-risit naqbduha u nistempjawha fuq wara bil-logo tal-ħanut. U kif il-persuna kun jista' jagħti r-risit lil xi ħadd li jaf jew jaf it-triq li kun għandha żmien diffiċli jew jkun lonely jew xi ħaġa hekk. Ikun jista' jagħmel ir-risit. Għammat il-risit, il-persona jista' jiġibi hawnhekk u aħna ntuħ jew free pot of tea jew free pot of coffee. Qal li lan tiegħu mhuwiex li l-klijenti jispiċċaw ħalsu iktar biex jgħinu lil dawk fil-bżonn, iżda li jkun ħanut normali u li l-għaqda Survivors Malta tiġi mejjuna mill-li jsir. L-idea li jiftaħ ħanut ġiet wara li kellu bżonn post fejn jiltaqgħu il-membri tal-grupp li jmexxi. Qal li wara li bdew jiltaqgħu fuq il-post, minn hemm nibtet l-idea li l-post isir ħanut biex aktar nies jersqu lejn l-assoċjazzjoni tagħhom. Minkejja li żornieh filgħodu, il-ħanut ma kienx nieqes mill-attività, bin-nies il-ħin kollu deħlin u ħerġin, min sempliċiment tal-kikra jew kafè, u oħrajn biex ifittxu ftit wens mid-tbatijiet li ġib magħha l-ħajja.